Il-Prim Ministru Robert Abela żar żewġ proġetti f'Għawdex u li qed jiġu implementati b'investiment miljonarju. Proġetti li se jkomplu jwasslu għal kwalità ta' ħajja aħjar għal familji u li jikkonfermaw kif il-Gvern qed ikompli jinvesti fil-Gżira ta' Tliet Għoljiet. Ħabbar dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru s-Sibt filgħodu hekk kif spjega li wieħed mill-investimenti li żar il-Prim Ministru kienet l-iskola primarja ta' Nadur fejn bħalissa dej proġett ta' tisbieħ estensiv. Dan il-proġett qed isir b'investiment ta' 6 miljun euro, konfinanzjat minn fondi Ewropej u għandu jitlesta matul din is-sena. Din l-iskola primarja għandha popolazzjoni ta' madwar 200 student kif ukoll madwar 30 edukatur. Waqt iżjara l-Prim Ministru sostna li wliedna għandu jkollhom l-aqwa edukazzjoni f'ambjent edukattiv modern, aċċessibbli u sigur. Għaldaqstant għaddejja ħidma mill-Gvern sabiex l-iskejjel jiġu aġġornati ma' żminijiet tal-lum u dan huwa wieħed mill-proġetti li ser iwassal għal spazju edukattiv li se jkun modern, aċċessibbli u sabiħ għat-tfal. Fil-fatt bħala parti mill-proġett se jiġu installati servizzi ġodda bħal dawl, ilma, drenaġġ, CCTV, konnessjoni tal-internet u servizzi ta' fire safety. Apparti t-tisbieħ tal-iskola minn ġewwa u minn barra, l-proġett se jinkludi d-disem il-ġdid tal-ispazji miftuħa u rikreattivi, kif ukoll il-ħolqien ta' spazji ġodda tal-talim ta' suġġetti ekstrakurrikulari fosthom dance studio, music room, theater studio u klassijiet tal-arti. Il-proġett se jindirizza wkoll aċċessibilità fil-binja bħall-installazzjoni tal-if ġdid. Waqt din iżjara l-Prim Ministru Robert Abela kien akkumpanjat mill-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri, mill-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isports, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet. Sa dan it-tant fl-istqarrija tal-Gvern ġie spjegat ukoll kif il-Prim Ministru Robert Abela żar ukoll investiment kbir fl-isport fejn għall-ewwel darba Għawdex se jkollu kumpless akwatiku u sportiv fiċ-ċentru tal-Gżira. Il-Prim Ministru sostna li l-isport għandu jkun parti integrali mill-ħajja tan-nies u dan il-proġett se joffri l-atleti għawċin u oħrajn kumpless akwatiku sportiv tal-ogħla livell fejn jistgħu jipprattikaw id-disciplina sportiva tagħhom. Il-proġett taċ-ċentru akwatiku sportiv li wasal fi stadju avvanzat jinvolvi l-bini ta' pixxina ta' daqs olimpiku u numru ta' faċilitajiet ġodda fosthom għal ġinnastika, basketball u faċilitajiet oħrajn fejn jista' jintlab sport ieħor fuq ġewwa. Iċ-ċentru sportiv se jkun mammar ukoll b'faċilitajiet tal-aqwa livell għal kull min jagħmel użu minnu fosthom bi kmamar tal-ewwel għajnuna. Il-kumpless sportiv se jwassal ukoll għal aktar tkabbir ekonomiku f'Għawdex hekk kif se joħloq niċeċ ekonomiċi ġodda billi jattira atleti u gruppi professjonali barranin sabiex jagħmlu użu minn dan il-kumpless ġdid f'Għawdex.